Fl-aqwa xhur tas-sajf kien hemm żieda fil-passiġġieri li qasmu lejn Għawdex. Skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO, in-numri ta' passiġġieri li qasmu l-fliegu bejn Lulju u Settembru qabżu il-1.5 miljun. Din hija żieda ta' 1.7% meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena ta' qabel. Kif mistenni l-iktar xahar popolari kien Awwissu, xahar fejn Għawdex ikun infittex ħafna, b'mod partikolari fit-tmiem il-ġimgħa ta' Santa Marija. Fil-fatt f'Awwissu biss kien hemm 538,000 passiġġier li qasmu bejn Malta u Għawdex. Fit-tielet kwart tas-sena żdiedu b'5% l-vetturi biex laħqu l-418,000. Jekk wieħed janalizza l-perjodu bejn Jannar u Settembru jsib li fil-maġġoranza tax-xhur kien hemm żieda fil-passiġġieri. L-iktar ġranet biżla miċ-ċirkewwa lejn l-imġar kienu l-ġimgħa u s-Sibt, filwaqt li mill-imġar lejn Malta l-iktar jiem biżla kienu l-Ħadd u t-Tnejn, jiem fejn Maltin ikunu niżlin lura minn xi btala u ħafna Awċin jinżlu Malta biex jibdew ġimgħa xogħol jew studju.